konfużjoni ta' junctions, bike lanes perikolużi u sinjali ta' toroq nieqsa. Dawn huma fost 37 kwistjonijiet differenti indikati fejn jitlu x-xogħlijiet li qed isiru bħalissa fit-triq tal-Balal bejn in-Naxxar u San Ġwan. Il-proġett li se jiswa 4.4 miljun euro qed isir minn Infrastructure Malta u beda f'Awwissu li għadda mingħajr ebda permess li mbagħad kien ħarġ f'Novembru. Jidher li issa ġew indikati diversi nuqqasijiet f'roundabout partikolari li tagħmel ma' triq Marej, fosthom konfużjoni fit-tqassim, intoppi potenzjali fit-triq kif ukoll rekwiżiti ta' avviżi u aċċess neqsin. Transport Malta aċċennat ukoll il-fatt li l-bike lanes jistgħu jikkawżaw aċċidenti, hekk kif il-korsija mhix wiesa biżżejjed sabiex takkomoda il-vetturi flimkien mar-roti ta' ċiklisti. Hemm ukoll diversi sinjali ta' traffiku neqsin f'postijiet kritiċi, fosthom sinjali direzzjonali u sinjali tal-limitu tal-veloċità. Fir-roundabout direzzjoni għal San Ġwan m'hemmx dawl fit-triq, filwaqt li m'hemmx post sigur minn fejn jistgħu jaqsmu n-nies. Ta' min wieħed ifakkar li Infrastructure Malta kienet weħlet 42,000 euro minħabba l-fatt li bdiet ix-xogħol qabel ma ħareġ il-permess. Meta l-applikazzjoni tax-xogħol kienet approvata f'Novembru, il-permess kien ħareġ fuq il-kundizzjoni li jingħataw dettalji tal-pjanti fejn wara jiġu assessjati minn Transport Malta.